Wara dak is-servizz li għadna kemm smajna u anke wara li l-Prim Ministru Roberta Bella deskriva fl-aħħar jiem il-proposti mresqin mill-Gvern bħala storiċi mija issa fl-istudju nilqa' lill-Ministru responsabbli mill-Edukazzjoni Clifton Grima. Leonet, grazzi li tinsab magħna propju illum hawnhekk. Forsi tgħidilna ftit dwar dan il-ftehim. X'tikkummenta, Ministru? Inżid fuq dak li qal propju l-Prim Ministru illi kien hemm irrieda bejn il-partijiet kollha involuti minn hawnhekk insellem il-ħaddiema tal-Ministeru, l-ħaddiema tal-Industrial Relations Unit fih tal-uffiċċju tal-Prim Ministru u anke l-istess MUT illi kellna għan u viżjoni li kienet komuni kif ħantejbu dak li huma l-kundizzjonijiet tal-edukaturi. U fuq diversi punti sibna konverġenza u binna propju sabiex issa għedna lill-istess union f'qagħda li tmur quddiem il-membri tagħha tippreżenta dan il-ftehim, ikun hemm il-votazzjoni għalih u eventwalment l-edukaturi jibdew jibbenefikaw minn dawn il-kundizzjonijiet bla preċedent. Titjib f'dak li huwa aspett finanzjarju, titjib u rikonoxximent f'dak li huwa anke l-edukaturi li ta' is-servizz ġo klassijiet għan numru ta' snin, l-arretrati illi ħajkun qegħdin jitħallsu propju mill-ewwel ta' Jannar tas-sena 2023. Allowances li qabel kienu jingħataw lil kategorija waħda ta' edukaturi, ċowe l-għalliema llum ħajibdew jingħataw anke kategoriji oħra fosthom l-LSEs u anke il-KGEs u diversi inizjattivi oħra illi rajna illi huma kruċjali sabiex naraw u nassiguraw illi nattiraw aktar edukaturi lejn il-professjoni u nassiguraw li aktar professjonisti jibqgħu f'dan is-settur li tant huwa importanti. U allura żgur mhux forsi naqbal mal-Prim Ministru fuq il-kummenti illi ta' u jiena lija kien privileġġ illi kont parti minn tim madwar mejda illi negozjajna dan il-ftehim li ħajħalli legat u dak huwa sabiħ tal-politika. Il-legat li nħallu li permezz tiegħu nagħmlu differenza fil-ħajja tan-nies. Ċertament li b'dan il-ftehim se tgawdi l-edukazzjoni Maltija, se jgawdu wara kollox l-istudenti u t-tfal tagħna fl-iskejjel Maltin u Għawċin. Huwa importanti li nifhmu li l-istudenti huma vera fiċ-ċentru tas-sistema edukattiva tagħna imma anke l-istess edukaturi illi ta' kuljum jakkumpanjaw l-istudenti tagħna, l-tfal tagħna u allura ara xogħol ċentrali għandhom l-edukaturi fil-ħajja ta' tfal tagħna, fl-iżvilupp ta' tfal tagħna. L-edukaturi li tant huma importanti sabiex jagħtu l-għodot neċessarji, l-ħiliet neċessarji lill-istudenti tagħna. U allura anke meta tara l-viżjoni tagħna bħala pajjiż u llum ħabbarna propju l-edukazzjoni bħala strateġija fejn iridu nieħdu l-pajjiż tagħna. Sal-2050. L-edukaturi ħajkunu ċentrali f'dan il-proċess. L-edukaturi ħajkunu hemmhekk sabiex jagħmlu differenza fil-ħajja ta' tfal. U aħna ridna nagħtu rikonoxximent. Differenza milli kien isir fil-passat. Fil-passat kien hawn ħafna diskors marbut mal-professjonisti u l-imħabba lejn dawn il-professjonisti. Aħna mid-diskors għaddejna għal fatti tejjibna tajjeb illi diġà kien hemm imma fuq kollox morna lilin minn dak li ħafna kienu għedin jgħidu jew inkella jistennew il-ħalaslu. Wara kollox dan il-ftehim huwa wkoll wegħda oħra elettorali imwettqa mill-Partit Laburista mill-programm elettorali Malta flimkien.